Mela jgħaj kolna il-kuraċ, għaxċet il-kuraċ, jgħaj kolna il-kuraċ li nbidlu. Dinatu fiduċja li l-dan il-partit. Ħbib, ma nistawx nibqaw nittimbraw il-partit nazjonalista bħala partit negattiv, jekk qatt ma ntuħ l-opportunità li jurina li tallem mill-iżbalji tiegħu. Il-partit nazjonalista vera l-iżbalja, però għall-iżbalji tiegħu ħallas u ħallas bil-kbir. Ma nistawx nibqaw insawtu lill-partit u ma ntuħx l-opportunità jurina li tallem. Ħbib, qed ngħixu fi żmien id-drittijiet fejn kulħadd jemmen li għandu dritt għal kollox well and good, però ma drittijiet jiġu l-obligi, ġifieri jekk nemmnu li għandna dritt li ngħixu f'pajjiż mhux mifquħ bil-bini ikra, jekk għandna nemmnu li għandna dritt ngħixu f'pajjiż fejn il-ġurnalisti jiġu protetti u mhux maqtula jekk għandna dritt ngħixu f'pajjiż fejn m'għandek bżonn ġiex ġobbijiet u tlieta biex tlaħħa. Mela għandna l-obbligu li dakinhar tal-elezzjoni il-vot tagħna nużawh u nużawh. So, this time round, not voting is simply not an option. Għax ħbieb, waqt li nemmen bisħiħ li jekk int kapaċi u jekk nindirizza b'mod speċjali liż-żgħażagħ, jekk temmen li int kapaċi u determinat tasal u naqbel miegħek, però d-deċiżjonijiet li jieħdu l-mexxejja tagħna iħallu effett. Allura jekk inti bżagħżugħ illi tixtieq tibda business, ftakar illi dal-gvern korrott daħħalna ġol grey list u minħabba fek biex tiftaħ biznis trid tgħaddi minn compliance ma jispiċċa qatt. Jekk inżażu illi għadek mhux ċert x'tixtieq tagħmel bħajtek il-Partit Nazzjonalista qed iwiet illi jinvesti bil-qawwi f'għaxar setturi ekonomiċi ġodda, setturi li jagħmlu sens, interessanti, li jħallsu tajjeb, mhux maħmuġin. Jekk inti sportiv, artist, ftakar li għal dal-gvern inti minti xejn ħlief li qed tagħmel hobby u dal-Partit Nazzjonalista ħaj investi bisħiħ ftit fik.